Insel mil-kon darboħra bifina bipjaċir nilqa l-lum mod speċjali forsi xi wħud illi fin-normal minħabba x-xogħol u l-impenni ma jkunux qed inisegwuna f'dan il-ħin għaliex konvinta li minn pereżempju jaħdem f'ħanut jew f'ċertu uffiċċji li jdumu anke sa ħin twil, allura ma tkunux magħna llum nilqakom mod speċjali għal dan il-programm. Nisiden li jkun magħna hawnhekk darba iva u darba le, ġimgħa iva u ġimgħa le, ikollna Dr. Andrew Agius. It-tabib iż-żgħir li ta' kull ġimgħa jaġġornana hawnhekk flimkien mal-papa tiegħu dwar id-diversi sitwazzjonijiet u kondizzjonijiet li persuna tista' tiltaqa' magħhom. Kif konna qed ngħidu qabel, ma tispiċċa qatt. Inkredibbli s-suġġett tal-mediċina, s-suġġett tagħkom fil-fatt inkredibbli naħseb anke l-istudju tagħkom ma jista' jaf qatt. Eżatt, idu dejjem inżommu ruħna updated. L-affarijiet jinbidlu. U jitfaċċaw mart ġodda jew forsi kondizzjonijiet jew. Trattamenti speċjalment ġodda. Dejjem għaddej. Investigazzjonijiet, kollox, u tiżomm dejjem bl-internet, journals. Importanti li żomm li lek innifsek għal-ġurnat. Xi ħaġa li matul dawn l-aħħar ġimgħat kellna l-possibilità li nitkellmu dwarha kienet diversi sitwazzjonijiet, diversi mart, diversi kondizzjonijiet biex ma ndaħluhomx kollha taħt mart, però dejjem ir-riżulta li l-iktar ħaġa importanti kienet iċ-check-up partikolari. U proprju xtaqt li inti llum tiddedika dan il-programm proprju dwar in-neċessità u l-importanza taċ-check-ups. Għaliex huwa taqshekk importanti? Importanti għax aħna fil-kura primarja nippruvaw kemm jista' jkun nipprevjenu illi xi ħadd jiżviluppa ċertu mart milli mbagħad nittrattaw għax kif jgħidu prevention is better than cure, once illi mbagħad taqbdek il-marda tkun iktar diffiċli biex speċi tieħu treatment għaliha u dak li jkun speċi il-prognozi s-saħħa tiegħu tkun aħjar. Allura, speċi meta xi ħadd ikun żgħir, tajjeb li jkun jaf x'inhu. Meta tgħid li jkun żgħir, jiġifieri flimeta tibda tissuġġerixxi. Ħafna drabi jisu bejn 20 u 25 years. Forsi tajjeb li xi ħadd speċjalment jekk ikun hemm xi storja fil-familja ta' xi pressjoni jew xi mart ieħor. Tajjeb li xi ħadd dak li jkun jiċċekkja. Ħafna drabi anki meta naraw pazjenti jiġu forsi għal xi rieħ jew għal xi complaint, xorta t-tabib jiskrinjhom, jiċċekkjalhom il-pressjoni, jismalhom il-qalb u l-pulmun, jiġifieri ċertu screening isir. Però mbagħad wara ċertu età, speċjalment isu bejn 20 u 35, forsi dak li jkun forsi ma jmurx għand it-tabib daqshekk frekwenti għax jgħid għandi rieħ u nieħu ftit parasetamol u jgħaddi. Allura tajjeb li ikun jaf pereżempju ċertu affarijiet bħal kif semmejna pressjoni li ma tħoss xejn jekk ma tiċċekkjahiex ma tkunx taf li għandek pressjoni għolja ħafna drabi. La darba persuna naf li din konna diġà tkellimna dwarha, persuna ma nafx jekk kienx ħareġ dan il-fattur. Persuna li ħajjita kollha tbagħat minn relattivament pressjoni baxxa. Jista' jkun xi fatturi bidluha u mbagħad f'deqqa waħda qiegħed taħseb jew qed jaħseb li kollox orrajt orrajt u mbagħad finalment ikollu pressjoni għolja. Iva, ħafna drabi iktar komuni fin-nisa di li meta jkunu żgħar ikollhom pressjoni baxxa u mbagħad forsi la jaqbżu l-40 jew l-50 tibda titla l-pressjoni u ikollhom pressjoni għolja u jkollhom bżonn jieħdu l-mediċini għaliha. Tarġa, ġifiri, mux tal-li t-qot tajta li xafna drabi, minni kollu pressjoni baxxa, jgħamil ftitari, jaspeċi, tajtu le, ma biex problema. Mela, bdejna najdu li mill-età ta' 20 sena, idealment nibdew namlu ċertu check-ups. U li mumma dawn il-check-ups li t-sugġerixxi? L-iktar rutina u ma bħala blood test, forsi tajjeb li xi ħadd ikun jaf il-level tal-kolesterol kemm hu u ta' xi aħmijiet oħra fid-demm. It-sokkor kemm hu għoli u ħafna drabi ma dawn nagħmlu blood count biex naraw iċ-ċelloli fid-demm jekk dak li jkun forsi għandu xi demm baxx jew xi kundizzjoni oħra fid-demm. Testijiet tal-funzjoni tal-fwiet u l-funzjoni tal-kliwi u l-imluħa fid-demm. Dawk huma speċi routine check-up tad-demm. Jekk tmur għand il-tabib tiegħek tal-familja u tajlu jiena nixtieq nagħmel check-up bażiku ħajfmek u jagħmellek proprjament. Ħafna drabi dawk nagħmlu bħala rutina u mbagħad
U dan jagħmilhom lok it-tabib personality jew jekk tkun trid murant speċjalista? Le, ħafna drabi it-tabib tal-familja jkun jista' jħuħsib kollox. Imbagħad ir-riżultati jmorru għandu, ifhem lill-pazjent eżatt x'hemm u x'm'hemmx, u mbagħad ħafna drabi jekk ikun hemm bżonn jerġgħu jirrepetu ruhom skont ir-riżultat jew ħames snin wara. Jew sentej wara, jew anki ġieli jkun hemm bżonn li jerġgħu jagħmlu tliet xhur wara jekk ikun hemm xi ħaġa ħażina ħafna. Jiġifieri t-tabib tal-familja jkun jista' jieħu ħsieb ta' kollox daw il-każi. Imbagħad wara ċertu età, pereżempju fl-irġiel li jaqbżu l-ħamsin sena, niċċekkjaw ġieli wkoll għat-test tal-prostata li huwa test tad-demm li jista' itina indikazzjoni jekk hemm x'bidu ta' kanser fil-prostata huwa screening għal kanser tal-prostata li huwa hija marda komuni relattivament. Jiġifieri u jekk taqbad akmini ovvjament tkun tista' tieħu treatment għaliha u ma jkunx hemm komplikazzjoni, hemm iktar ċans li dak li jkun imur tajjeb bit-treatment jekk taqbad akmini. Fil-każ tan-nisa tajjeb ukoll li jagħmlu l-ismir test minn età żgħira, forsi kull sena jew kull sentej. Se tajjeb età żgħira 20 ġew mor lura għall-età ta' 20. Xi ħaġa hekk bejn wieħed u ieħor, ovvjament jiddependi jekk pereżempju l-mara jew tiżżewweġ żgħira pereżempju jew Rizu bej 15 u 20. Skont kemm tkun sesswalment attiva praticament u xek. Ġifieri importanti li min ikun attiv irid jibda jaħseb minn qabel biex jieħu ċertu prekawzjoni. U dik ukoll hija screening għall-kanser tal-utru. Ġifieri hija importantissimu li jsir da l-ismir test. Llum il-ġurnata hemm anki tilqima kontra dil-marda li tista' tittieħed jiġifieri nisa ta' bej 12 u 13 is-soltu u hija tilqima biex ma jaqbadhomx kanser tal-utru. Hija xi ħaġa kważi unika li tieħu vaccine biex ma jaqbdekx kanser. Xorta jkun irid isir smear test forsi mhux daqshekk ta' spiss jiġifieri, imma din ukoll hija bħala prevention għall-marda. Qed naraw li battilna hawnhekk diversi ritratti u xejk biex anke ddaħħalna ftit fl-atmosfera ta' dak li hija tajt. Naħseb waħda mill-iktar mardiet li nibżgħu minnha diġà inti semmejta hija l-kanser. Naħseb hija waħda mill-iktar appena tismagħha jaqbdek bart ma' ġismek kollu u anke għalkemm hawn diversi mar differenti li jistgħu jkunu daqstant fatali, xorta naħseb tibqa' dik il-kelma l-iktar waħda kera u xejk.